Fl-impjant ta' Reverse Osmosis fiċ-Ċirkewwa ġew installati aktar minn 440 pannella tax-xemx li bejniethom jiġġeneraw 400,000 kWh fis-sena, biżżejjed biex jiġġeneraw enerġija għal madwar 90 dar. Ix-xogħlijiet fiċ-Ċirkewwa huma finalizzati u l-proġett beda jopera. Fl-impjant ta' Pembroke ġew installati madwar 1680 pannella tax-xemx li jiġġeneraw 1.4 miljun kWh fis-sena, biżżejjed biex jiġġeneraw enerġija għal madwar 325 familja. Ix-xogħlijiet f'dan il-proġett se jitlestgħu fil-ġimgħat li ġejjin. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja qal li dawn il-proġetti huma xhieda ta' dedikazzjoni għall-ilma tal-aħjar kwalità lill-konsumaturi. Ħankunu qed naraw 1.8 million kWh ta' enerġija li ħankunu qed niġġeneraw mix-xemx. Daw jammontaw għal ċirka konsum ta' 400 familja lokalment. Ovvjament, proġett importanti ħafna li qed jgħinu l-korporazzjoni nimxu lejn net zero utility biex ovvjament dejjem ikunu ambjentalment aktar sostenibbli. Dawn il-proġetti li huma l-ewwel ta' xorta tagħhom saru b'investiment ta' 750,000 euro u ġew finanzjati mill-Green Bonds kif spjegat il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli. Fil-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qiegħda wkoll tuża għodda finanzjarja innovattiva f'dan il-każ il-Green Bonds biex tkun qiegħda tiffinanzja proġetti li huma ambjentalment sostenibbli u li jinvolvu wkoll il-pubbliku ġenerali. U din hija l-viżjoni tagħna u anke tal-korporazzjoni li naraw li konna iktar minn dawn l-għodot finanzjarji u iktar minn daw it-tip ta' proġetti. Minn barra l-impjanti fiċ-Ċirkewwa u Pembroke, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma topera żewġ impjanti oħra ta' Reverse Osmosis, wieħed f'Arlapsi u ieħor f'Ħondoq Għawdex.